Ġejt hawnhekk bħala appoġġ lill-Adrian Delija biex forsi naraw se jiġri. Ovvjament qed nistenna li xi darba dil-klikka li hemm kontra Adrian Delija tieqaf tagħmel ħsara lill-partit apparti lil Delija. Minn din il-klikka kont nistenna ħafna li jagħmlu ġid lill-partit, speċjalment fid-dejn li ħallew il-partit u fil-problemi kollha li ħallew il-partit. U minn flok tajn huma ħsara kull darba lill-istess kap l-16. Jien qiegħed hawnhekk biex nappoġġja l-kap tal-partit li tela demokrazija kollha mhux għal darba tnejn tlieta. Nagħtu fiduċja l-Adrian Delija għax jixraqlu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista għax tellaħ it-tesserati. Għax jien nemmen f'Adrian Delija tellajnieh aħna, tellajnieh it-tesserati u ħadd m'għandu dritt inneħħih hekk mhux aħna. U narmi it-tessera narmija. Tessera narmija. Jitlaq il-kap. Għatit nitlaq il-familja tiegħi. Tessera tal-ħafat l-omma u ċomissa hekk.